L-iktar media soċjali jew pjattaforma online popolari mal-Maltin tibqa' l-Facebook. Dan huwa l-każ ukoll f'ħafna pajjiżi oħra għalkemm f'Malta s-saħħa tal-Facebook għadha waħda qawwija ħafna. Dan joħroġ minn studju tal-Eurobarometru kummissjonat mill-Parlament Ewropew. L-Eurobarometru huwa l-istrument li jużaw l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea biex ikun magħruf b'mod regolari l-istat tal-fema pubblika fl-Unjoni. Minn dan l-istħarriġ jirriżulta li fil-waqt li 67% tal-Ewropej qalu li użaw il-Facebook fl-aħħar 7 ijiem qabel ipparteċipaw fl-istħarriġ, f'Malta din ir-rata titlaq għal 91%. Fl-istudju 61% qalu li użaw il-WhatsApp l-istess bħall-medja Ewropea. Il-Messenger kienu 67% li qalu li użawh u 59% qalu li użaw il-YouTube. L-Instagram popolari wkoll bi 41%. F'pajjiżna TikTok diġà sar popolari iktar minn Twitter. Ix-xejrijiet varjaw skont l-etajiet għalkemm l-ikbar skop ta' din l-għodda tibqa' l-komunikazzjoni bejn l-individwi segwita minn ħtieġa t-tarif. Intant li l-Maltin illum saru jfittxu ħafna ħbarijiet online huwa sigriet magħruf u jirriżulta minn kull stħarriġ li jsir. Li hu interessanti wkoll li fl-aktar stħarriġ riċenti tal-Eurobarometru u li 80% tal-Maltin jużaw l-smartphone biex jagħmlu dan. Din hija sitwazzjoni wkoll fil-bqija tal-pajjiżi Ewropej hekk kif il-mobile modern ħa post il-laptop jew il-kompjuter tradizzjonali għalkemm il-kompjuter għadu b'saħħtu wkoll b'57%. 25% jużaw it-tablet u 13% smart TV. Intant jirriżulta li meta wieħed jaqra l-aħbarijiet online, it-titlu huwa l-iktar ħaġa li tinfluwenzah jekk jaqrax l-artiklu jew le. Fl-istess waqt il-fiduċja fis-sors u ritratt li jiġbed lajn huma raġunijiet oħra għaliex wieħed jagħżel li jaqra artiklu.